Il-mamma ta' Audrey timrad bil-kanċer. Lejl aħħar Xi kultant ma kienx tarafni meta waslet fil-aħħar u kienet issaqsini lil Audrey li ma nara. U għall-ewwel kont ixxokkjat mela din naqqas qiegħda tarafni. Imma mbagħad speċi bil-għajnuna tan-nies professjonisti li jgħinuni ħafna min-naħa tal-hospice. Fimtu għallu li jisma' li dika bħalissa tkun issa kienet tiġi u tmur ma mhux dejjem kien ikun ħaċar. Jew inkella tistaqsini tgħidli taf x'iridek tagħmel tgħidilha lill-Audrey għajdilha ssajjar li il-ful bil-kosksu. L-aħħar ġimgħa qabel ma mietet qalt li hekk tilli viva sa ngħidilha għax kont innutajt illi meta l-ewwel darba meta qalt li u l-Audrey li ma nara, qed tilgħu qiegħda Audrey u qisha bħal fattan ħasdiet. U ndunajt li isni mentalment gerfixta xi ftit ma nerġax nagħmilha. Is-saħħa tal-hospice żammew għad-dar. Dik kienet ix-xewqa tagħha li tmut fl-għożża tal-familja u hekk il-bambin ta' grazzja tagħna, grazzja kollha kemm aħna li tmut kif xtaqet. Il-hospice kienu magħhom il-ħin kollu. U qabel ma veru tesperjenza l-għajnuna tagħhom ma tkunx taf xi ġifieri. Mingħajr il-hospice ma naħsibx li kien ikollha daqshekk esperjenza ta' kumdita ħanejtek ġo dar istess. Qaltilna fiex nistgħu ngħinukom. Qalt li l-ewwel ħaġa qalt li qed nara li għandek bżonn sodda speċjali. Kienet sewwa lija u sewwa l-mamax kienet aktar komda anke saqqu speċjali minħabba l-bed sores. Qalt li x'aktar wheelchair, qalt li x'fiex nistgħu x'apparat nistgħu ngħinuk biex iżomma komda. Qal bidu qatt id-dar magħha sakemm isseti li għajna ftit imma kemm ħaddu mid-dar. Rid nidħol lura x-xogħol. Qalt li nistgħu nofrulek servizz ta' carer fil-għodu. Mqar fil-għodu, qalt li wara l-ofsinar qedtilha nara kif nirranġa ma ta' fuq ix-xogħol, sibt support ukoll mi fuq ix-xogħol, irranġaw li naħdem sassija u mbagħad inkompli naħdem mid-dar biex inkun mal-mama u fil-għodu dawk is-sigħat ta' fil-għodu kienu bdew jibatuli carer li tieħu ħsieb il-mama. U di kienet għalija rajthom Anġli, ħanajtek, għax kienet l-iktar ħaġa li kelli bżonn. They were always a telephone call away. Jew messaġġ kienet tgħidli kien għala xi ħaġa l-ewwel li ċempel u niggwida kien, toqgħodx tippanikja. Aqbad u ċempilli, ikun x'ħin ikun. Aħna u qegħdin. Speċi għalija ħassejthom dak iż-żmien kienu l-anġlu kustodju tiegħi. Audrey tibqa' tħoss in-nuqqas ta' omma. Xorta xi kultant inkun fil-kċina u isni moħħi ngħid ħammur nara tiġ tixrob jew ħammur nara għandix bżonn xi ħaġa jew nisma' ħoss. Automatically nitlaq minn idi ħammur ħanaq mbagħad ngħid jien fejn sejra. Il-mami mixaw. Għal dawn il-familji għalli ħares ma kienx il-hospice u għall-hospice għalli ħares ma tkunx int. Grazzi tal-li se ċemper.